Dan huwa l-post fejn Daphne Caruana Galizia ġiet assassinata nhar it-tnejn 16 ta' Ottubru tal-2017 permezz ta' karozza bomba. L-imħallef, il-ġurati, l-akkużati u l-avukati tagħhom ittieħdu fil-post fejn seħħ id-delitt u fil-post li l-imputati allegatament marru wara l-esekuzzjoni tal-pjan illi kellhom. Fil-21 jum tal-ġuri li għaddej brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-qtil tal-avukat Carmel Kirkop, żewġ akkużati Jamie Vella u Robert Agius, wieħed mill-aħwa maksar, ittieħdu fil-postijiet li huma żaru wara li wettqu l-qtil makabru tal-ġurnalista fil-Bidnija. Vince Muscat, li huwa x-xut prinċipali tal-prosekuzzjoni f'dan il-każ, spjega lil ġurati il-passi kollha li ħadu u flimkien mal-aħwa De Giorgio fil-ġranet li waslu għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia, hekk kif kienu huma illi segwewa qabel ma splodit il-bomba. L-aċċess beda propju fil-post fejn twettaq id-delitt fil-Bidnija, fejn il-ġurati semgħu ir-rendikont ta' dak li ġara qabel u anka wara li splodit il-bomba qattila. Imbagħad ittieħdu fil-vantage point għalqa fil-Bidnija li jidher li kien il-post li minnu kienet qed tiġi segwita il-ġurnalista. L-istess post il-instab sigaret li ġie impejjeb minn Alfred De Giorgio, hu George De Giorgio. Wara l-Bidnija, il-ġuri flimkien mal-imħallef u l-akkużati imxew lejn it-tinda tal-patata fil-Marsa. Tinda illi hija magħrufa bħala l-post li kienu jiltaqgħu l-imputati sabiex isir il-pjan tal-assassinju, fil-waqt li serva wkoll bħala stora l-bomba. Min din it-tinda kienu wkoll ġew arrestati numru ta' persuni li kellhom x'jaqsmu mad-delitt fosthom George De Giorgio u ħuħ Alfred flimkien ma' Vince Muscat il-koħħu. Bl-aħħar post li jżuru l-ġurati jkun garax fin-Naxxar. Il-garax illi fih saret il-bomba qattila li ħallit lil Daphne Caruana Galizia mejta fil-Bidnija. Kien nhar it-tnejn 16 ta' Ottubru tal-2017, meta għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar splodit il-bomba li tpoġġiet taħt il-karozza ta' Daphne Caruana Galizia fil-Bidnija, bir-riżultat li l-ġurnalista tilfet ħajjita bl-aktar mod makabru. Sa issa qed jiskontaw sentenza ta' priġunerija brabta ma' dan id-delitt George u Alfred De Giorgio flimkien ma' Vince Muscat. Fil-waqt li l-aħwa tal-maksar Robert u Adrian Agius, Jorgen Fenech u anka Jamie Vella qed jgħaddu ġuri brabta ma' dan l-assassinju makabru illi seħħ kważi 8 snin ilu.